Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għall-abbozz ta' liġi dwar il-koabitazzjoni li ppreżenta l-Gvern, Jeffrey Pullicino Orlando reġa' kkonferma li se jkun qed iressaq l-emendi tiegħu u qal li se jagħmel dan fil-mument opportun. Pullicino Orlando qal li huwa se jkun qed jistenna reazzjoni mill-stakeholders involuti qabel ma jgħid x'emendi se jkun qed iressaq għall-abbozz ta' liġi li ressaq il-Gvern fuq il-koabitazzjoni. Madankollu konferma li mal-Gvern huwa diġà qajjem kwistjonijiet bħalma hija reġistrazzjoni ta' tfal. Irreaġixxiet ukoll il-Malta Gay Rights Movement li qalet li tinsab diżappuntata għaliex l-abbozz li ppreżenta l-Gvern fuq il-koabitazzjoni naqas milli indirizza t-talbiet li l-moviment ilu tant jagħmel, fosthom dik li l-unjoni ċivili bejn koppji tal-istess sess titpoġġa fuq l-istess livell ta' żwieġ. L-MGRM tajt li l-abbozz ta' liġi li ppreżenta l-Gvern dwar il-koabitazzjoni ikompli joħloq stigma ta' inferjorità fil-konfront ta' koppji tal-istess sess billi ma jagħtihomx aċċess għal drittijiet ugwali. L-MGRM tajt li b'dan l-abbozz ta' liġi il-Gvern qed ikompli jiġġustifika u jinstiga aktar omofobija fis-soċjetà Maltija. Intant il-Partit Laburista f'reazzjoni qal li Joseph Muscat ilu li qal b'mod ċaru pubblikament li huwa favur unjoni ċivili għal koppji tal-istess sess. Il-Partit Laburista jgħid li dik il-pożizzjoni tibqa' tot. Il-Partit Laburista se jkun qed jistenna li l-Gvern jippreżenta dan l-abbozz quddiem il-Parlament u jikkummenta fil-mument opportun.